ħaġa kollha. Mejna tlek xi ħaġa lilek. Inti għad qegħdem flarza war night. Ej, bekk għatlek imejna ma tlekx proġettom int flar. Iwa dabtu, jien stess. Għaliex proġettom flar ma ħallethom fl-armarju? X'armarju? Tutta radu x'hemm l-armarju. Għadu xin għamma mill-gran puni? Weġġab għajki, bej laqtek, bej laqtek, għajki, bullu me, bej laqtek. Ejja xek saħat, minn għalek laqatni. L-armari għedin għan Ġanni. Ġanni tal-form. U għaj għallek minn Ġanni tal-form, minn jaffxiex mill tamar għandu Ġanni tal-form, eċina dan għandu bżon. Esma, għetta laqta xie għada differenti minn sotu, bullu me. Jaqaw, Irranġaw lek id-dar skur, eh? Għaw xalijom! Meta sejra l-ura? Meta sejra? Min għallek li jinsemmu l-ura? Jinsen it-għaw! Sa kemm immut sen it-għaw, għax jina għumrek għaddi semmi wkoll. U barra minn hekk kultant naħseb fejk ma tisni b'dan għajdak ħejja iswanni marra ħalbti għajdejn waħdu min jaf xi ħamiġ għandu. Issa kif ġew l-affarijiet, issa nibqgħuni hekk u gawdu nsur xi l-aħħar erba' tliet. U veru ftit snin taf raġgħet tgħix miegħi int. Insomma, ma tix tagħmel li tewx, ammu nagħmel jien. Rajna xorta nagħmellek lilek taf, eh? Għajli, għajli, għajli. Nagħmellek bela te, eh? Int veru maħniex ta. Għadjaw xok, tudolodu. Tiġa għatlek l-ċina, miex hemm kif tista' tagħmel it-te. Ġejja bit-tokin dolodu fil-omen. Ħammu nagħmel it-tejjem mela, ħammu. Kunna imċina fejni! Itma fibdix, ġatlek darbtej, edan ġanni tal-fond! Uħallek minn ġanni tal-fond, da ġanni tal-fond jambi għacċina tal-fond! Tajt mux biex iżendila ma wednejk! Ġanni tal-fond għalfej juqot jiġbor linja, mux biex jħarqu ġol fond! Għantek tajt, minn jabdi l-ġimma l-ħobs ċoma u x-riħa ta' zeba sej kollu, s-sofoni kello x-rin spazzata zeba, il-kċina ta' għanna. Et nifem sew jien, il-kċina ta' tal-ġanni biex jara, ha? Le, biex jifoġġija fil-mużew tal-antikità, mel-għalfej. Immek ta' sepp li sew fil-umen. Ħwajġi, il-kċina ti għaj, u ta' marbija li tritit. Immen ta' sepp li jien? Jien, min jien, għanajdlek min jien. Jien fil-omen ta' Horrox Borrox, oħtok il-kbira, u għaw ġew għandi sem jiena. U li najt jien isir, għax il-Malti għaj, lejti fest, u jien mara, u nitħol l-ewel. Malix, għalix jgħassi, kontan tal-kwiet għal-bħagġu għaddi għal-fej patli daċċi tal-bess ta' mara. Disa titli fl-ruħi. U stan billet ħarax il-fuq. U titlu bat mandux jisima, kik mandux juqot jisma l-rrit fijak darax. Ringrazzjaħ, ma tafta xiexu, tal-li ġejta u jien biex inħelek dal-ħamieċ li għande. Issa li jom. Issa fejs għassajr. Mux tiġaħtlek, ma nix fejn insajr, u għalissa. Immur nġibu t-tikri wej, sa kem ikon narkċina ġrida. Ma naħna għanna xikċina ġrida, xkull wahda. Aj, ma kem minn boffaraħi. Ġtib pretendi jinti, issa morru unġubu kċina ġdida, immorru minn għandik, fej taħdem t-tifla ta' kalla ta' manwer, emmek. Ġenu, x'namlu? Kek, se t-tib għagħin il-ġemma, minn għalik se t-ħodom miħak jint, taf s-sraf najt jienu x-patis, illi għar kċina mandeċ flus, eh? Imma biex t-sraf għandek għax immellaħ jint. Le, u le, minix se nixtri la kċina ġdida biex fossi titalba titallem, ditri titallem bijajen, decizjoni li se niħu li ma nixtri la kċina, le, ka titallem. U jinti tafxi titallem? Fejn mi għot tattiki wej, dak li titallem, li li xieħsibni li xieħsibni li Il-pastaza, naħdem lek dik il-kċina li kellek, kolla susa, u kull werdina daqsek, t-ċallinġek għal-boxin. Mela x'namel? Ejja, qom imxi ħammorru, imxi. Sewwa kienet tajt il-ma jħassra li jien bħal pa
Mahmoud Rasmus Hina is ma. Emma. Ferrum. Ferrum. Corros para. Ensia le atlek. Essa morru. Un shrukcina zi la jitek. Ta sewhi. Jag ska komma till Albert Tyne, så åker jag till Paris, Albert Tyne. Bara stöd på mig. Jag ska ta dig väl vettig. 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 Jag ska Bonġu, sinjura, nara kafe? Jekk jgħux boksunti ma marajra xmaġra l-lun. Għawara poti għaj għaxam il-tu, jgħan għamela għalija. Ekka ħjad, sektu l-essunt. Isma l-lum għaddi ħafna għad il-belġ namlu għar nuxsena li timmu namel fejxil. Xa ta' għamel, sinjura? Għamlu namel fejxil, su, ta' jgħidix ma tafxinu fejxil inti. Da' zgulli naf, mela ma nafx, zgulli naf. Ta' zgulli taf. Isma sunt għabel xejn, bil-ħak irti nfakrek li l-lum is-sinjur. Mux sejra x-xorġ għaxej ma jiflaħx. Rrit ħabbera sekk xejn. Għadu riqet, memx għal-fejt għajmu. Kifu kollu bżon xaħġa jisaj għalek u. Kollu sew, senjura. Su, grazzi tal-kafe, sej kollu mmu, narak iktar tard, kollu xbidej. Baj, baj. Tejt li xlaħat iż-żewġ, Paul? Issa b'daqsek xfija. Veru li ma tnix ta' 18 sena, imma nsib waħda ta' bżdub. U għaxin kont namel ġidi kollu li jint ġuvni għat-teqpa. Ara, tħajjart u tħajjart bil-kbej għax dik il-ħaġa. Li fis-sodda. Iwa ħares Paul, għamilli pjaċir, ftakal li jiena tal-mużew, ġib rispeċ il-beġ li għandi hawnhekk daw l-argumenti li jdejquni. Isma' Zarin, jien ma nkont ħanajdlek xejn ta' fuq kollox. U għax ħanajdlek Paul, semmejt mara, semmejt sodda, dawk huma affarijiet personali ma nagħduhx nitkellmu fuqhom. Awejja naf imma lilek naf dak hu. Aħna ma tqajniex il-bieraħ trabbejna flimkien il-mużew, kull ma rrid ngħidlek jiena hu li kull ħaġa sabiħa kieku flok hot pot irboti li kollok mara fis-sodda. Tgħid lix li ħatuża lill-mara flok hot water bottle Paul ta'. Ix-xogħol tal-mara mhux dak huwa li tuża flok hot water bottle, il-mara għandha skop differenti minn dak li qed tgħid int. Isma' tafx qed ngħid. Kemm taf titħaddet sewwa fuq il-mara, daw il-mużew jgħallmuhomkom Żarin. Le Paul, titgħallem biex tkun taf kif għandek tajn lil ħadd ieħor għalhekk titgħallem. Jien għalhekk waqaft, għax ma ridtx inkomplilek peress li inti tal-mużew. Ara ħjar ma ngħidlek xejn. Lill-bieraħ rajt film fuq is-satellita. U melejja l-axħa Paul kemm ilek ġejbija. Qed tara, hemmhekk huwa l-ħażin Paul, meta bniedem jara u mbagħad jikkopja minn dak li jkun ra u dak li qed tagħmel inti tara u tikkopja. U inti kif kont taf li rajt film ta' billi? Dak don, Paul. Dan x'inhu dada, qatt ma kellim innu jiena. Id-doni it-jomna Alla Paul. Mela hemm ħafna minnhom dawn id-doni. U żgur li hemm ħafna minn dawn id-doni. U alla it-jom lill-min irritu, Paul. Mela nsieni li li għal xej kont immur il-mużew ma ta' kont żgħira x'qatt ma tani minnhom. O le tgħid xek, forsi għandek minnhom dawn id-doni. U ma tafx bihom, Paul, dik hija. Ma tafx, jista' jkun. Forsi ħbithom li jommi u nsib tgħidli fejnhom. Ara ta' taħti qed noħu paċenza biha żul minn hemm. Iva, miskina, smajt qed bagħti bi tifrexin dal-aħħar. Għax xiex qabdi ta' depression jew xini? Qabdi ta' depression, għax għadha kemm kellha baby, miskina, qegħdi ħaġa naturali llum u komuni. Iva, miskina. M'għalhekk għandha s-sinjura tiegħi. Skużi jekk li xi ħaġa. Le qed ngħid bejn u bejn ruħi aħjar immur issa nerġa' niġi ta'. Iva, hi l-onzi xirti mun uħossu fil-baby. X-baby? Dak kif? O, ma konċin dunajt il-birax twilek l-onzi. Ma kif ma konċ taf? Laqqa, sidi, għalwa kelli. Għammur l-onzi, hi, saxħa. Li da da l-odu, għodni għet noħlon, sun da kalla tarbija. Kem taf iż-żommu sigriet għet najt. Mari! Mari! Stannina, Mari! Sa qed nabżar.
انزم هال اكملو خليني نتكلم يين ونفتهم مياوين ومتى نجو باش نهالسو خليني نكوردايين كلش كيف تايتين فرومن بروح انا وبزاد الكوردا والرانجا كان بريدنتا شي ما نفرش على فاري فرا لما توقعت بالشلاتا تنسيش اللي هو معنيش انتارا واي بك بتكيسح كل وحدة تخرج بيها وقال خلتك لعنو مش مالتا بقاينا احنا سنة عمو سنتلو يو سنبقى ونفرنا وبي موتي موتي حنا نتطور حنا لك طفلة تنمر وتهدف ايش ادام شون اللون تهدم او دي مش تم بيها طفلة تنمر ويش ايه عندك تايت تشكرت انت اليوم مو انت الطفلة مرة تهدم فرحة الجديد بس انت عدت الجديد الرهد اجي في ريق ستب اليمنت بالدا بدل ما بزبيح ونبدك الهاي ما يغسر عرضة شعر عرضة شعر بالنقروفون تنروبسي قولوا يا خليني منك ده جديد ده يا في النانو تنانو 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 تنسير يا غسرة يا يدولو رها جديد بوش هجي رها جديد اماك اسمو رها جديد ما ده بسمحي بسين دفل بفوش هات من الكلو تسليجة فايني هارا سنعملو سنتفلو يومو سنعملو ملايا Xaxxoli, signori, l-lum. Bix juqod babysitter, u mat-tarbija. Għalek għal-tini naf li li mela, għalek. Ma kif tidni nkun naf? Mera jien għat kelli tfarja, ħasra? Sunta! Għajd li, signor! Għamil li ftitter, u daw stop jullum. Kollo sew, signor! Tijera, vera għammerinda, signori, ta' Tawz ħajti għu mat-tarbija, għax tawz dakju jridu l-lum. Signora, jaħasra, biex tixtri kċina, ma tiġi xawn u tordna u tħodha mija? Lili għaxsaf nġuċ għajd li ħagġa, jekk ma ntix nħallilek il-flus għu manħoċ il-kċina mija jlura. Mela le, biex nazel wahda mbatti batli oħra. Mela ftemna, signora, inta zilt il-kċina Margherita. Margherita? Le, ta' ma rridix il-Margherita, xina li tinsajr minn kollox fuqa. Mux kollox tista tagħmel fija? Imma l-Margherita ma rridix jien. Għax jiena imdorrija bil-fnik, bit-teġieġ, laħam, ħut. Naħseb tħobb tiċċajta, sinjura inti. Meta affarijiet taċċajt. Il-Margherita ma rridix u daqshekk biċċa. Inta żilta? Trid hemm waħda tixbaħħa jisimha old picker? Ingjuranta jien imolt naf x'inieta hi. Għandek xi waħda antika mimlija sosa u mela lek hekk m'għandix noħodha tarax ukoll. Jien waħda tajba rrejt u daqshekk tinqod kwiet int. Ma nafx inti x'tiċċajta, sinjura, jew vera minn tix tifhimni. Niċċajta, me dawn affarijiet taċċajt. Inti flus mhux tajbin se toħodhom, mel-lin kċina rrida tajba. Issek m'inix nifmek forsi. Int, ma tafx fiha malek. Skużani, sinjorina, se tħolt it-tien. Taf inti aħna m'aħniex bħalek tal-iskola, kikut femna ftitaħjar. Ma besu, patis del-bettija, għara di xippurta kħahna morniċ di skola jow le. Eh, laqwa li nafum fej għanna naddu. Kollu sew, komple wa għali u ċilat kif għettamel. U xattrit, kelma kull matlek. Tawa, jimissek battiġ kelma zejda kienet. Għara, sinjura, kull kċina għanda jisem, biex bek niftemu malajr għalli ma wahda għeda t-referi. Kifini di? Ġej referi? Tirreferi, iġifiri, filumen, għalli ma wahda, għettaj dina, tindikala, dik fissa. Mux kollu wahda, dillum, għet nismaħħajin. Anki l-kċejn nisa għadin jgħatu għasemu kol. Isma, hi, ma ndek xie wahda jisima filumenu, joġi zwarda l-ommi għalza, jikun ġibu għajek, kifatis. Isma minni, xudik li għazilt, dik tuqod l-ok sabiħa. Ja, għawdik għandek fuq l-istanku tijak, t-taħles minna. Le, sinjura, tista sazel li trit. Dik edha għal-budget tijak. Xejja, bil-ħa, xissa tal-ħal kanna l-budget, u. Budget? Isma li sajkum, ma tafx zidnix l-inna l-anzjani, u. Feru merja. Ma fimtnix, sinjura. Il-budget vol diri, kem trittum fuq int? Skużani, sinjurina, naf. Illi jisaqsat għabbiġilek per hub t-paċenzi uħra bina taf. Għax propjament, mux kem se tonfoqi, kem se nonfoqin
għax jien għanħallas. Ġifiri, kem tridu tonfqu? Isma, intu maħniex għawjew. Meta konna fuq u għedin nażlu, ma tlekx bejn 600 u l-1000. X'inhu? Bejn 600 u 1000? Eh, ara, ejjew miegħek, ħalli nurikom oħra. Itlajnt, għax inġbajtilha din iż-żattaraġ. Ara żilha tajba tnaġġani batek biha. Jaħsra ferm hemm mhux aħjar tiġi miegħi. Le, itla waħdek, itla. Disna waħdi mela l-inġib tittaċċettaħ iġini jissab għas jien ma nifhimx. Għaddi. Għanġu, sinjur. Zom, ħarra saqlek affarijiet għax torqod lill-mawż. Kollox sew, sinjur. Nħallihom lokawt. Ara, Sonta. Issa ilek ġimgħa taħdem magħna, imma nixtieq ngħidlek. Li meta tnaddaf, l-iskrivanija tiegħek missirx. Għaw ikolli affarijiet privati. U intimi. Bħal ma għawsux, sinjur. Iva, dak jekk jieqaf iġenninni u jitlifli rasi. Miżgur, sinjur, rux. Imma miegħi m'hemmx għalfejn ħafna kliem taf. Jiena nifhem kollox u malaj, jiena kelma waħda u għajt Sonta fehmet kollox. Issa ħanħallik sinjura l-istit l-lista tal-ħaxix u rrid immur nixtri. Saħħa sinjur. Mur sun, u tgħix tagħmel sorbir jekk naddaf taf. Ħalli jekk nisriq naqa, ma tqajjimniex. Ħalli f'idejja sinjur, ħalli Hello. Nistak kellem l-Sur Silvia Bonavija, kjoġbok? Ent? Ejva. Għaw minn ta' gerreċ ferniċer, biex najdu lek li l-iskrivanija li ordnajt inti l-esta. Ejva. Da' zgur li man għala xie, għalek t-inġeplu lek, aħna biex najdu lek li ħanġibu lek illum. Sur Bonavija, ki? Mux illum. Skużani, mela, skomodajtek. Għax minn hawn ma kunux nafu li inti ma tiflaqx. Imma smani, tridu ġibu ili għadha fil-ħodu u ħanajdlek li għandi trid toħodha miegħek. Ħa teħlisni minn skamplu. Mela ra fimtek sew Sur Bonavija. Aħna ħanġibulek l-iskrivanija ġdida sewwa. U kif ikunu hemm, neħilsuk minn skamplu tajjebek. Iva. Huda u għadmija ximkien. Dikċi taw, għax ġapeta jie. U jien ma rridx imbarazz. Allura xenni ġuwa da Sur Bonavija. Ejjew għada 8 ta' filgħodu. Ħalli jien neħaq noħroġ il-mara l-barra. U meta tiġi, ma ssibixaw. Għax jek tinduna, ma tħallikomx teħduha. Għax tajt li biċċa minna. Ħalli f'idejja, sinjur. Ma min qed nitkellem? Pawlu. Pawlu, sinjur. Tajjeb, Paw. Hud li ħsieb? Kollox jien. U ħallilek hemm filgħodu bit-tips ma' s-seftura. Grazzi sinjur, grazzi. Saħħa. Arruh, da Zarin. Alla ħajħallinna t-tips ma' s-seftura. Għax aħna ħan noħdu l iskrivanija ġdida. Għandu waħda qadima biex narmu jelu. Aħna xogħolna qegħdin nagħmlu, Paul. Ħobżna ta' kuljum ma tiegħna llum mhux hekk ngħidu bil-Malti. Mid-darba werf żarjen imma kieku jaħassra ma dik il-biċċa ħobs jibgħat inna biċċa lanċimmit. Manku qed nisirqu l-ħadd xejn. Fuq kollox jekk ma tixtiebs int, noħodhom jien. Le Paul, aħna obbligati li ntuhom lilu lilli mallem tagħna. U mbagħad jara huwa Paul kif qassamhomna? Għal snin u l-folos li għandu, daqs kemm muqammil, kieku żgur ma jtina xejn lilna. Paul, jiena hekk inħossa, issa mbagħad tagħmel int. Intu ħoss li trid. Jiena ma nħoss bħalek, jien taf xi nħoss Żarin. L-irkikel ta' dar jifaqgħu meta nkunu tilgħajm xi biċċa amara u ma jabgħatilna l-ħadd biex jgħinna dak li nħoss.
padruna ta' minu ħosbin. Għajdli, nċandi namet. Tifla, għax jarmuħa għalu, kiku kien tifel, kienu jgħidu jarmuħ. Għalekke, senjura, għalli li għanda xe dibfer xenja u xanda, u senjur għandu l-maws, biex ma nirsaqlu xe l-iskrivanija xandu l-maws. Rajta, senjura, kella tifla, ej. U senjur, irdiħrisa minna, u biex jgħidis minna, għabba tildek il-maħmuġ Paolo. Għon għamillu jien il-Paolo. Jek kien kun naf minnu. Għet jiftemu, hej. Santa Margherita, għajlin, ċandi namel, għax ma nafsen għabbat namel. Tajt namel rapport il-polizija. Un jek ma jamnu nix. Jek unajt il-kappillan. Un ma daħse jemmel li fil-festa taċ kem jaqla għalu s-senjur. Nafxna, menzunt. Nistana għdik xaħġa, senjur? Jina, doktor Buzakku, senjura. Kiku, jina, doktor Barzakka. Doktor Buzakku, bieġi, ta' tandu bżona raħ. Ej, messa, ma tistax ta' raħ, ta' fi. Għalix? Għaxna jirrit il-verita kili kila bimbux. U jgħat fil-kamra l-baxja doti. Isma jena ġejta, xe l-baxja per-tullu doktoru sajmen kurmi biex iġi, per-tullu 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 saj